Aktar minn 3500 ruħ żaru l-Palazz tal-Inkwiżitur f'Sibti Lajt. Dan hekk kif Heritage Malta fetħet il-bibien tiegħu mingħajr ħlas għall-pubbliku. Permezz ta' din l-inizjattiva kull min żar dan il-bin istoriku kellu l-opportunità li jifhem l-istorja u l-influwenzi li sawru r-ritwali u d-drawwiet marbuta mal-passjoni u l-qawmien mill-mewt ta' Ġesu Kristu. Il-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici attenda l din l-okkażjoni fejn iltaqa' mal-viżitaturi li kienu qegħdin jesploraw l-aspett storiku ta' dan il-palazz uniku Ruman li serva ta' daru tribunal għall-Inkwiżituri mill-1574 sal-1798. One News tkellem mal-kuratur ta' dan il-palazz Kenneth Kassar li spjeganna l-irwol tal-Inkwiżitur f'Malta. L-Inkwiżizzjoni f'Malta kienet pjuttost unika għaliex l-Inkwiżitur ma kienx biss l-imħallef ta' din il-qorti spiritwali imma kien ukoll id-delegat apostoliku, xogħol li llum pratikament Malta jagħmlu n-nunzju, ambaxxatur għall-Vatikan ġewwa pajjiżna. U allura f'Malta kien hawn il-bżonn illi l-Inkwiżitur kontrarju għalli kien jiġri f'postijiet oħra bħall-Italja ma jkunx assoċjat ġo konvent ma' ordni partikolari. F'Malta ma kienx hawn din in-neċessità għaliex l-Inkwiżitur kellu l-ħtieġa li jaqdi żewġ ruoli. Il-Palazz tal-Inkwiżitur huwa l-uniku palazz tat-tip tiegħu fid-dinja li huwa miftuħ għall-pubbliku.